Illum nagħmlu t-tifkir ta' San Flannan. Flannan twieled f'Thomond fl-Irlanda. Flannan kien edukat mill-Patrijiet u kien l-istudent tal-Patrijiet ta' San Molua. Għalkemm il-familja tiegħu kienet kontra d-deċiżjoni tiegħu, Flannan sar patri u mar bħala missjonarju jippritka madwar l-Irlanda, l-Iskozja u l-Hebrides. Il-Papa Ġwanni Erba' għamlu wisqof. Il-Papa għamel dan għaliex ura l-erf kbir u l-qdusija tiegħu. San Flannan influwenza ħafna nies li anke missieru iddeċieda li jsir patri. Missieru malqan San Colman biex jingħata istruzzjonijiet għal ħajja ta' patri. San Flannan kien jibża li peress li huwa kien wieħed minn familja nobbli u wkoll kien jista' jsir re. Allura għex ħajja ta' faqar u kruha f'wiċċu saħansitra mela wiċċu bid-daqqiet u wiċċu kien hekk kopert b'qasmiet kbar u rax kbir. Huwa għamel dan għax ried li jkun liberu li jsegwi l-vokazzjoni tiegħu. Ried li jagħti ruħu għas-servizz ta' Alla u l-poplu tiegħu.